Il-Gvern jinvesti mal-100,000 € kuljum sabiex 35,000 student li attendu fl-iskejjel primarju u sekondarji kemm tal-istat, tal-Knisja u privati f'pajjiżna ta' kuljum jużaw is-servizz ta' trasport b'xejn lejn l-iskola u lura lejn id-dar. Dan is-servizz bla ħlas ipprovdut mill-Gvern isir kemm filgħodu mad-dħul tal-istudenti fl-iskejjel u eżattament ma' tmiem il-jum skolastiku. Dawn il-vjaġġi isiru prattikament f'temp ta' siegħa u nofs kull darba. One News tkellem ma' Vince Kassar, il-kap tat-taqsima loġistika trasport tal-iskejjel fi ħdan id-Dipartiment tal-Edukazzjoni li qalinna li issir ħidma sfieqa li tibda fl-eqel tas-sajf sa minn mindu jibdew jintlaqgħu l-applikazzjonijiet mill-ġenituri u l-kustodji li tfal tagħhom ikunu se jibdew jużaw dan is-servizz fis-sena skolastika li jkun imiss. Kassar qalinna li huwa terz tal-istudenti biss li jagħmlu użu minn dan is-servizz li l-Gvern jipprovdi b'xejn sabiex il-ġenituri ikollhom inqas kareġġ. Huwa semma li la darba jidħlu l-applikazzjonijiet isir proċess kbir ta' koordinazzjoni mal-iskejjel, jinħolqu ir-rotot u jkunu informati l-ġenituri ta' dawk l-istudenti li jużaw dan is-servizz bla ħlas u dawk kollha li jipprovdu it-trasport. Hemm ukoll ċertu aċċertazzjonijiet li rridu nagħmlu, tipo għas-sigurtà tal-istudenti għax ma ninsewx li dawn huma minuri, jrid ikollhom ċertu kriterji bħalma hu li jkunu mhux fiċ-ċertifikat tal-POMA, tal-protezzjoni tal-minuri, li x-xufiera kollha għandhom driver tag maħruġa mill-awtorità kompetenti Transport Malta, il-vetturi ċertifikati wkoll minn Transport Malta. Kif ukoll l-isfida kbira hija il-bżonnijiet tal-familji Maltin li huma ħafna, huma diversi